Is-sena 2014 hija sena li matula ser infakru l-50 sena mill-indipendenza, l-40 sena mir-Repubblika, il-35 sena mill-ħelsien u l-10 sena mit-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Imma l-kap tal-Oppożizzjoni tlieta huma importanti. Dawn huma dawk li qal il-Belt Valletta waqt iċ-ċerimonja miliet flimkien fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Ser ikollna pereżempju l-10 anniversarju minn sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Ser ikollna l-40 anniversarju mir-Repubblika ta' Malta u l-50 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. L-istess reġa' għamel meta fuq ix-xandir nazzjonali kien qed jieħu sehem fil-programm Xarabank dwar il-miliet. Il-messaġġ tiegħi huwa li sena d-dieħla, Peppi, pajjiżna għandu numru ta' anniversarji importanti ħafna għal poplu Malti, għal pajjiż, għandna 10 snin minn sħubija fl-Unjoni Ewropea, 40 sena minn meta sirna Repubblika, 50 sena minn meta sirna pajjiż indipendenti u dawn huma kollha okkażjonijiet li għandna niċċelebrawhom il-koll flimkien. It-tlieta lejliet l-ewwel tas-sena il-kap tal-Oppożizzjoni għadda l-messaġġ tiegħu għas-sena l-ġdida u b'differenza minn darbtejn ta' qabel huwa refera għal 35 anniversarju minn jum il-ħelsien bħala l-jum li Malta saret responsabbli għad-difiża tagħha. L-akbar anniversarju ser ikun il-50 sena mill-kisba tal-indipendenza ta' pajjiżna. Imma se niċċelebraw ukoll l-10 sena anniversarju mid-dħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Il-35 sena minn mindu sirna responsabbli tad-difiża tagħna u l-40 sena anniversarju ta' Malta bħala Repubblika. Al kuntrarju, l-Prim Ministru Joseph Muscat enfasizza fuq dawn l-erba' tifkiriet bħala ċelebrazzjoni ta' għaqda u unità nazzjonali. Din is-sena ġdida se tkun sena importanti ħafna għalina bħala pajjiż. Għaliex se nfakru avvenimenti li jagħmluna nazzjon wieħed u maqut. Se nkun qed nfakru il-50 sena mill-indipendenza, l-40 sena mill-Repubblika, Karika ta' President ta' Malta, l-35 sena mill-ħelsien, Is-sena sena speċjali u l-10 sena mid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Malta qed tieħu posta bħala membru tal-Unjoni Ewropea.